Ħafna mill-klassijiet mhux kbar biżżejjed biex tinżamm id-distanza soċjali. Din mhix soluzzjoni vijabbli. Għandna bżonn inkunu nafu tażlux li wliedkom isegwu l-lezzjonijiet online mid-dar. Kien dan il-messaġġ mibgħut minn diversi skejjel ġimagħtejn biss qabel il-bidu ta' sena skolastika ġdida. Bl-iskejjel m'għandhomx għażla oħra ħlief li jikkuntattjaw lill-ġenituri biex iħeġġuhom ma jibgħatux lil uliedhom l-iskola. Dokumenti li waslu għand Net News jikkonfermaw li kemm skejjel tal-Gvern kif ukoll skejjel privati u tal-Knisja għandhom problemi ta' spazju. Filwaqt li mhux ċar kemm hu possibbli li kull skola tassigura li l-istudenti jibqgħu fil-bubbles tagħhom. L-email mibgħuta lill-ġenituri tgħid li l-ispazji kollha tal-iskejjel ġew meqjusa biex jintużaw bħala spazji alternattivi, imma din xorta mhix soluzzjoni. Dan qed iwassal biex ġenituri jiġu mħeġġa jżommu lil uliedhom id-dar u jsegwu il-lezzjonijiet online. Fid-daw ta' din l-għażla li qed ikunu affaċċjati biha l-ġenituri, il-Ministru Owen Bonnici għadu ma ħax miżuri konkreti ta' kif is-saħħa tat-tfal se tkun protetta filwaqt li l-istudenti jibqgħu jieħdu l-edukazzjoni neċessarja. Din is-sitwazzjoni nħolqot minħabba n-nuqqas ta' pjanar min-naħa tal-Ministeru tal-Edukazzjoni balli ma jgħidulna li l-Gvern ħela sajf sħiħ billi ma kkonsulta ma' ħadd ħalla kollox għall-aħħar minuta u issa għaddej b'deċiżjonijiet maġla.